Ċipru u Slovenja ssieħbu fl-Unjoni Ewropea ma' Malta fl-2004. It-tnejn li huma wkoll membri taż-żona Ewro bħal pajjiżna. Is-saħħa tal-flus fil-bwiet taċ-ċittadini Ċipriotti u dawk Sloveni hija fl-istess livell tas-saħħa tal-flus fil-bwiet tal-Maltin u tal-Awċin. Madankollu jirriżulta li l-prezz tal-fuel f'pajjiżna huwa ħafna iktar ogħla minn kemm huwa f'dawn iż-żewġ pajjiżi. Il-petrol f'Malta bħala medja huwa 16 ċenteżmu tal-euro ogħla minn kemm huwa f'Ċipru u fi Slovenja, waqt li d-diesel bħala medja huwa 7 ċenteżmi ogħla. F'Malta litru petrol huwa euro u 43 ċenteżmu. F'Ċipru l-prezz huwa euro u 23 ċenteżmu, 20 ċenteżmu irħas minn pajjiżna. Fi Slovenja min-naħa l-oħra litru petrol huwa euro u 29 ċenteżmu, 14 ċenteżmu irħas minn Malta. Għal dak li huwa diesel waqt li f'Malta litru diesel huwa euro u 33 ċenteżmu, f'Ċipru l-prezz huwa ta' euro u 28 ċenteżmu, waqt li fi Slovenja huwa ta' euro u 24 ċenteżmu. Dan ifisser li f'Ċipru litru diesel huwa 5 ċenteżmi tal-euro irħas minn Malta, waqt li fi Slovenja huwa 9 ċenteżmi tal-euro irħas. Jirriżulta wkoll li kemm Ċipru u kif ukoll Slovenja għandhom fost l-irħas prezzijiet tal-petrol tad-diesel fl-Unjoni Ewropea.